Il-fatati tallimna nibżaw minnhom, imma l-fatati l-Kaħlani u sħabu għandna l-xiex niggustawhom. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtriċi Lianne Ellul sabiex jitkixxef ftit mill-misteri misturin ta' dawn il-fatati. Il-fatat Kaħlani huwa fatat illi jivvintom kif ngħidu, jidħol f'diversi bawxati, jgħix l-istazzjon ta' Birkirkara u hemmhekk naraw x'jirnexxielu jivvinta u joħloq u naturalment dawn huma sitwazzjonijiet tad-daħq illi anki jinżlu għasel ma' tfal illi jiltaqgħu ma' dan il-fatat Kaħlani. Tajjeb ngħidu illi il-fatat Kaħlani mhuwiex tiegħi biss imma huwa tiegħi u ta' Claire Azzopardi. U din l-idea fil-fatt tal-fatat nibtet minn tikka Malti ir-raba' ktieb B. U li naturalment jintuża fir-raba' sena tal-primarja u hemmhekk konna ħloqna dan il-fatat li ġie f'moħħna minn imkien kif iħobb jagħmel il-fatat Kaħlani wkoll. U hemmhekk ħloqna din l-istorja bil-mistoqsijiet dwarha. Il-pubblikatur tagħna Chris Gruppetta kienet oġbitu ħafna u stedinna biex niftħu iktar fuq din l-istorja tal-fatat Kaħlani appuntu f'dan il-ktieb li tajjeb ngħidu li huwa illustrat ukoll minn Romont Willi. Hemm fatati magħrufin għax kattivi u oħrajn magħrufin għax tħulin. Hemm fatati li ma jidhrux u ma jbeżżawx. U oħrajn jidhru bil-lejl biex iwerwru lin-nies u jaqtawhom minn ġewwa. Imbagħad hemm fatati differenti, fatati kollhom mutetti, fatati li ddonnhom ma jġibux waħda tajba. Ma nafx qaċċilt qajt ma' fatati bħal dawn, forsi f'xi kantina, f'xi gwardarobba, f'xi panina, le x'jien ngħid, f'xi kalzetta jew f'xi karozza. Inkella f'xi album tar-ritratti bojot u suwed tan-nanniet, jekk għadhom jeżistu. Il-proċess tal-kitba kollaborattiva huwa proċess interessanti ħafna, intensiv, imma fl-istess waqt tal-inqas li joffri li anki sens ta' wens u eċitament. Jiena ngħid meta taħdem ma' xi ħadd li tkun taħdem tajjeb miegħu, jiġifieri jiena nqis li nnifsi fortunata ħafna li naħdem ma' Claire Azzopardi. L-idejat mhux sempliċement għandek idea u idea, imma jimmultiplikaw l-idejat. Għax imbagħad idea tibda ġġib l-oħra u oħra u oħra. Ġifieri ġeneralment nibdew b'mod sempliċi biex ngħidu hekk niftħu dokument komuni bejnietna u nibdew inniżlu l-idejat, mbagħad ġieli jkun hemm min jikteb biċċa itwal, u mbagħad il-persuna l-oħra ddura, u mbagħad inżidu fuq ta' xulxin u nirranġaw u bekk jinħoloq dan il-proċess organiku li mbagħad huwa interessanti wkoll meta eventwalment anki tara l-illustrazzjonijiet għax hemmhekk anki jibdew joħorġu lati oħra tal-istorja illi jagħmluha wkoll dejjem iżjed u iżjed interessanti. Fil-ktieb fil-fatt il-fatat Kaħlani m'hemmx biss il-fatat Kaħlani imma hemm fatati tal-wien differenti sewwa, pereżempju Safrani u oħrajn. Jiġifieri Iva, l-istejjer tal-fatat Kaħlani se nkomplu għaddejjin bihom u se nkomplu anki allura niltaqgħu ma' fatati ta' tanti lwien differenti. Sten, tgħidlix li ma tafx li jeżistu l-fatati, jew li ma temminx, jien nemmen għal raġunijiet ovvji u naf b'wieħed jaqsamni bid-daħq u taf x'jismu? Jismu Kaħlani minn Birkirkara. Taf fejn jiġi Birkirkara? Dan Kaħlani twieled kiber xjah u baqa' jgħix Birkirkara viċin l-istazzjon tal-ferrovija. Din tafa li Malta kellha ferrovija hux. Iva mela inti xejn ma taf? Kellna ferrovija mela bir-rotta mir-Rabat sal-Belt. U Kaħlani kien jaqbad din il-ferrovija minn Birkirkara sal-Belt biex imur it-Teatru tal-Opra. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.